Valletta jinsabu punt biss taħt il-leaders Balzan wara li jelbu l-Lija Athletic biskor ta' 3-1. Valletta ħarġu mill-ewwel fuq l-attakk u wara biż-żewġ minuti laqtu l-lasti ta' Lija b'xutt b'saħħtu ta' Matteo Picciollo. Il-Beltin komplew bl-attakki u fetħu l-iskor meta Picciollo krossi għan-nofs daħal Albert Prosa li mattar saqaħu tefal ballun ġewwa. Żewġ minuti qabel tmiem l-ewwel taqsima Valletta reġgħu laqtu l-lasta ta' Lija b'xutt ta' Picciollo wara li rċieva pass perfett mingħand Malano. Fis-66 minuta Valletta rdupljaw l-iskor meta Ibrahim Saleh kompla lejn Miguel Angel Alba u dan b'xutt tar-rokna eleb lil Bonnici. Kwarta mit-tmiem Valletta skurjaw it-tielet gowl tagħhom meta l-istess Miguel Alba b'azzjoni personali konkluda b'xutt b'saħħtu fil-baxx li eleb lil Bonnici. Fl-aħħar minuta Lija skurjaw il-gowl ta' konsolazzjoni bi free kick dirett ta' Bew li jeleb lil Bonello.